Mela, nilqaw maħna l-John il-Kajba jawnek. Alright, jew. Alright, Peppi, ħanajlek. L-lum men program bombandek ħanajlek. Isna għadin il-supermarket, Peppi. Supermarketu, hej. Għax l-lum bl-offerta sawa, buy one, get two free. Program imli tawmin il-lum. Ija xissa t-tawmin buħanajlek, t-tawmin moda, Peppi. Il-tawmin issa moda anka fi xandir għanna t-tawmin sawa, qabel kanna TVM, issa ħajkonna TVM 1 u TVM 2. Wieħed għal-nazjonalistu, l-oħra għal-laboristi, għal-laħat ma jħu għalih. U l-alternativa ħalek. L-alternativa ħadu l-kazzola. Illum uqgħod attent kif titkellem għax ma tistax titkellem fuq dawn l-affarijiet. Iwa Peppi ħanajlek, nixtieq ngħidlek grazzi sewwa għax illum bis-saħħa tal-programm tiegħek in-nies tad-dar u tas-sala jistgħu jifhmu kif inħossni n-nhar ta' Sibt. X'jiġifieri? Kif inħossni sewwa meta noħroġ għax jiena Peppi ħa nispjegalek sewwa. Is-Sibt meta noħroġ hekk nieħu bażdu nieħu drink, mal-ewwel birra sewwa nibda nara hekk ara. Ara nara. Sewwa. Zom, xetta, tara dik it-tfajl hemmhekk. Umbajaw ħanajlek mal-ewwel drink hekk nibda nara. Umbat mat-tieni drink Peppi sewwa nibda nara qisu xi ħaġa hekk ara. Bomba ħanajk xi ġmil tawmin sewwa l-istess bjondi bomba kif joġbu lila ħanajk. Umbat mat-telet birra nibda nara hekk Peppi ara, mat-telet birra nibda nara xi ġmil. Umbat marraba birra? Umbat marraba birra nibda nara kollox ikraħ Peppi nibda nara xi ħaġa hekk ara. Kif? Kollox ikraħ. Isma Peppi, dik mhux oħtok it-tawmija. U ħanajlek hawn. Le. Jaw. Ma minix tewmija. Mhux taw, mela ma ħanajlek imnalla minn tix tafx qiegħda tagħmel in-natura sewwa. In-natura brava wisq. Murċibek ikollna it-tawmi ta' Peppi għad-sabbarti. Ħajbaj, insomma mhux idea ħażina ta' sewwa, kien ikollna coach għal kull partitu. Qed ninnuta kellhom, John, illi m'intix qed tajt użgur. Ħanajlek Peppi di għalat l-inkwid sewwa. Ejja. Għalat l-inkwid dina sewwa ċemplu l-teachers tal-MUT u għalu l-isma nidi tal-użgur taqla ħafna problemi tfal il-teachers meta jkorreġuhom fil-klassi. Sewwa t-teacher tgħidilhom tridu toqgħdu kwieti u tfal jgħidu użgur. U anka pereżempju kelli warden ċempilli għall-ismani. Għalli Johnny, għalli għandi l-inkwit sewwa, għalli mort nagħti ċitazzjoni l-wieħed għatlu għandek it-tajer fuq is-sinjal. U għallu hija, użgu, u anka pereżempju l-kappellan minn qed jagħmel il-priekjaw ta' bħalissa tal-eżerċizzji maż-żgħażagħ u qallhom seks qabel iż-żwieġ xejn, qabżu żgħażagħ u qalulu użgu. Mela, u ddeċidejt sewwa li għalissa ħjarni għafem ma qed insemmi xejn u ma qed insemmi xejn minn dala. U ma ngħidix iktar. Użgur! Da minu, da tewmi tiegħek. La, Peppi x'dawmi, jingħatlek Peppi li mussa narda darboħra di. Użgur! Minu da allura? Dana Peppi, dana is-soluzzjoni. Soluzzjoni. Is-soluzzjoni Peppi. Inti saqsi naqra l-gonzi kemm tiswa jkollok ieħor. Ara għammu Peppi. Araw daqsxejn. X'ismek inti propju? Rodrik. Għati ġibek għaw biex tajtu żgur lilek ġifieri. Użgur! Araw daqsxejn kemm jixfu. Rodrik Karwana ma' John il-Cowboy.